Il-mexxej Laburista Joseph Muscat issa qed isib ukoll reżistenza interna għall-mod kif art f'wieħed mill-aqwa siti f'San Ġiljan tqassmet bi skont qawwi lill-Grupp Corinthia. Art li ngħatat lil dan il-grupp għal frazzjoni tal-valur propju tagħha wara negozjati li tmexxew mill-Ministru Konrad Mizzi, tantu hekk li fis-suq l-art hija stmata li tiswa 121 miljun euro, iżda ngħatat biss għal 17 miljun euro. Proġett massiċ li mhux biss jinkludi l-bini ta' żewġ torrijiet, imma saħansitra jagħti l-opportunità li ssir ukoll reklamazzjoni tal-art għalkemm il-grupp fi stqarrija fl-aħħar jiem ċaħat li għandu xi interess li jibni fuq il-baħar. Dwar dan il-ġurnal Illum tkellem mad-deputat tal-Gvern Laburista li qal li mhumiex ftit dawk id-deputati Laburisti li huma nkwetati dwar dan il-ftehim u li qed jagħmlu pressjoni biex l-affarijiet jinbidlu qabel jittieħed il-vot fil-Parlament. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fl-aħħar ġimgħat diġà ddikjara li l-oppożizzjoni tappoġġja u tixpruna l-investiment f'pajjiżna iżda ma taqbilx li art tal-poplu titqassam bix-xejn. L-iktar ħaġa preokkupanti għalina bħalissa propju hu dan in-negozju illi qed isir din it-tranzazzjoni li l-Gvern prova jagħmel bil-moħħbi fil-vaganzi tal-miliet u aħna rridu ntuha l-attenzjoni importanti. Sadattant jidher li anke kemm fil-Kabinett u fil-Grupp Parlamentari Laburista tqajmet din il-kwistjoni fejn sorsi interni jindikaw li ħafna ħadwa bi kbira għal mod kif saru l-affarijiet f'dan il-każ u l-mentaw li l-Gvern Laburista ma jaffordjax kontroversja oħra.